Illum il-Knisja tfakkar il-Jum Dinji tal-Migranti u r-Refuġjati. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Il-paċi magħkom. Nsellmilkom, nsellem id-dawk li qegħdin isegwuna fuq Television Malta u online minn din il-Knisja ta' San Bastjan il-Parroċċa l-Antika għaw l-Arċipriet ta' din il-parroċċa Don Awkariż Żammit kif ukoll illum il-direttur tal-Kummissjoni Migranti Don Anton D'Amato. Kif nafu l-Papa għażel din il-ġurnata bħala l-Jum Dinji għall-Migranti u r-Refuġjati. Nsellem ukoll il-katekisti qed hawnhekk preżenti, il-katekisti ta' din il-parroċċa u flimkien nistedinkom nitolbu lil Alla biex ikompli lilna jagħtina l-għajnuna, id-dawl ħalli nwettqu l-missjoni tagħna qalb ġeneruża biex nistgħu niċċelebraw kif jixraq din il-Qudiesa Ħuti u narfu ħtijietna u nitolbu maħfra tagħhom mill-Alla. Inti t-triq li twassalna int il-Missier mulej ħniena. Inti l-verità li tmexxina lejn il-ġid Kristu ħniena. Inti l-ħajja li biha ngħixu fik mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrinna dnubietna jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Glorja l-Alla fl-ora ta' smawiet u paċi flat l-bnedmin ta' rieda tajba. Infaħruk, inberkuk, nadorawk, natuk ġieħ, irroddu lek ħajr għal glorja kbira tiegħek. Mulej Alla s-Sultan tas-sema, Alla Missier li tista' kollox. Mulej Iben waħdini Ġesu Kristu. Mulej Alla ħaruf talla bin il-Missier. Int li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna lina. Int li tneħħi dnubiet tad-dinja ilqat tal-btana. Int li qiegħed fuq il-lemmin tal-Missier ħenna lina. Għaliex inti waħdek qaddis, inti waħdek mulej, inti waħdek il-għoli Ġesu Kristu ma l-Ispirtu Santu fil-glorja tal-Missier Alla. Amen. Nitolbu. O Alla int tatina l-aqwa xhieda tas-seta tiegħek bla tarf billi taħfrinna u tħenna lina. Xerred dejjem fuqna l-grazzja tiegħek biex inħaffu fit-triq tal-wedit tiegħek u tatina sem mill-ġid tas-sema. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li Alla u miegħek jgħixu jsaltam flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem.
L-ewwel qari. Qari mill-ktieb tan-Numri. F'dak iż-żmien, il-mulej niżel fi sħaba jkellem il-Mosè u ħamel l-ispirtu li kellu fih u taħ lil 70 xieħ. U ġara li hekk kif l-ispirtu qatt fuqhom bdew iħabbru imma ma ssoktawx. Issa fil-kamp kien baqa' żewġ tirġiel, wieħed jismu Eldad u l-ieħor Medad. U fuqhom ukoll niżel l-ispirtu. Hekk dawn ġew magħduda mal-magħżulin, għax għalkemm ma marrux fit-tinda bdew iħabbru fil-kamp. Dlonk mar wieħed żagħżugħ jarraf b'dan lil Mosè u qallu Eldad u Medad qegħdin iħabbru fil-kamp. U Ġożwe bin Nun li minn ċkunitu kien għaddej ta' Mosè qabad u qal Sidi Mosè, tħallihomx aktar. Iżda Mosè wieġbu jaqgħu jgħattir minħabba fija. Jalla l-poplu tal-mulej ikun kollu profeti u jalla l-mulej qiegħed fuqhom l-ispirtu tiegħu. Il-kelma tal-mulej. Salm responsorjali. Il-preċetti tal-mulej iferħu l-qalb. Flimkien. Il-preċetti tal-mulej iferħu l-qalb. Il-liġi tal-mulej sħiħa, tagħti il-ħajja. Ix-xhieda tal-mulej sewwa, tgħallem lil min ma jafx. Flimkien. Il-preċetti tal-mulej iferħu l-qalb. Il-biża tal-mulej nadif, jibqa' għal dejjem. L-ordnijiet tal-mulej sewwa, imset għal kollox. Flimkien. Il-preċetti tal-mulej iferħu l-qalb. Il-qaddej tiegħek tal-limhom sewwa, hemm ħlas tajjeb għal ħarsin tagħhom, in-nuqqasijiet min jarrafhom, minn dak li ma nafx inaddafni, flimkien tal-mulej iferħu l-qalb. Mill-kburija ħares il-qaddej tiegħek biex ma taħkimx fuqi, imbagħad inkun blaħtija u safi minn dnub kbir, flimkien. Il-preċetti tal-mulej iferħu l-qalb. It-tieni qari. Qari mill-littra ta' San Ġakbu Apostlu. Ejjew intom il-Onja, ibku u korbu fuq il-għawġ li ġej fuqkom. Il-ġid tagħkom tħassar, ħwejjiġkom mikula mill-kamla. Id-deb u l-fidda tagħkom rabbew is-sadid. U s-sadid tagħkom qed jixed kontra tagħkom u jiklilkom ġisimkom bħan-nar. Min għalikom li ħżintu ġid li se jibqa' sal-aħħar. Ara, il-ħlas tal-ħaddiema li ħasdu l-għelieqi tagħhom ħlas li intom żammejtulhom bil-qerq. Qiegħed jgħajjad kontra tagħkom. U l-biki ta' dawk li ħasdu wasal f'widnejn il-mulej tal-eżerċiti. Fuq l-art jextu fix-xalar u l-fruqa. Qattu tissemnu għal-jum tal-qatla. Intom għamiltu ħaq mill-ġust, ittiltuh għax ma jistax jiqfilkom. Il-kelma tal-mulej. Irroddu ħaj lill-Alla. Il-preċetti tiegħek mulej ta' min joqgħod fuqhom, imwettqin għal dejjem ta' dejjem. Il-mulej magħkom, qari mill-Evanġelju skont San Mark. F'dak iż-żmien Ġwanni qal lil Ġesu, Mallem wieħed raġel li s-soltu ma jkunx magħna rajnieh ikeċċi x-xjaten f'ismek. U ridna nżommuh għax hu mhuwiex wieħed minn tagħna. Imma Ġesu qal la żommuhx le, għax ma hemm ħadd li ser jagħmel miraklu f'ismi u mbagħad malaj se jkollu l-ħila jgħid kontra tiegħi. Għax min mhuwiex kontra tagħna huwa magħna. Min jagħtikom tazza ilma x'tixorbu għax intom tal-Messija, ngħidilkom is-sewwa li ma jibqax mingħajr il-ħlas tiegħu. Imma min jagħti skandlu lil wieħed minn dawn iċkejknin li jemmnu fija, ikun jaqbillu jekk jorbtulu man u ġebla ta' tħin minn dawk li jdawru l-ħmir u jixħtuh fil-baħar.
U jekk idek hija għalik okkażjoni ta' dnub, aqtaħħa barra. Jaħbad lek aħjar li tidħol bit waħda fil-ħajja milli tmur bidejk it-tnejn fl-infern fin-nar li ma jintefix. U jekk iriġlek huwa għalik okkażjoni ta' dnub, aqtaw barra. Jaħbad lek aħjar li tidħol b'riġel wieħed fil-ħajja milli tinxteħed b'riġlek it-tnejn fl-infern. U jekk għajnek hija għalik okkażjoni ta' dnub, aqlaħħa barra. Jaħbad lek aħjar li tidħol bajn waħda fis-saltna ta' Alla milli tinxteħed bajnejk it-tnejn fl-infern fejn id-dud tagħhom ma jmutx u fejn in-nar ma jintefix. Il-kelma tal-Mulej. Aħna il-Maltin, imma naħseb mhux biss il-Maltin, għandna kultant it-tendenza li nagħmlu bħalma smajna llum fl-Evanġelju. Nifirdu n-nies magħna u mhux magħna. Smajna fl-Evanġelju llum il-Ġwanni jgħid il-Ġesu kien hemm raġel illi ridna nżommuh għax mhux magħna u mhux wieħed minn tagħna. U aħna kultant jiġrilna hekk illi nifirdu n-nies magħna u mhux magħna. U kultant iktar minn hekk magħna u kontrina. Pereżempju, dak tal-partit tagħna ieħor kontrina. Dik mal-festa tagħna, dik kontrina. Dik mal-banda tagħna, dik kontrina. Dan tar-razza tagħna u dak kontrina. U meta nagħmlu hekk inkunu qegħdin issa ndaħlu ħajt, nibnu ħajt f'moħħna, f'qalbna, fejn nifirdu n-nies dawk li huma magħna u dawk li mhumiex u ħafna drabi nħarsu lejhom kontrina. Kultant tiġri anki meta titkellem ma' xi ħadd għall-ewwel darba f'moħħok tkun diġà qed tara jekk dan hux magħna jew le. X'jgħidilna Ġesu? Ġesu jrid li aħna ikonna qalb li tilqa' lil kulħadd. U għalhekk jgħid min mhuwiex kontra tagħna huwa magħna. Jiġifieri jekk xi ħadd jeskludi hu lilu nnifsu biċċa tiegħu. Imma mhux aħna li naqtgħu n-nies barra u nifirduhom minnha il għaliex mhumiex magħna. U nafu li Ġesu mhux qala din biss għamilha. Il għaliex kull meta Ġesu għamel pereżempju xi miraklu, qatt staqsa dal-bniedem x'kuluru biex ngħinu jew le. Dana tal-grupp tagħna qatt ma staqsa hekk Ġesu. Meta ġie biex jagħmel il-ġid, Ġesu għamlu lil kulħadd u min hu min hi. U dan hu li jixtieq minna l-koll. Jixtieq li aħna jkollna din qalb illi tilqa' lil kulħadd. Li aħna ma nifirdux in-nies magħna u mhux magħna jew magħna u kontrina. Papa Franġisku meta għażel tema għal dan il-jum dinji tal-migranti u refuġjati, għażel bħala tema propju lejn aħna aktar wiesa. Xi tfisser din? Jiġifieri aħna ma nifhmux biha biss jiena u l-grupp tiegħi, aħna imma inwessawha biex ninkludu nies oħra. Għalhekk lejn aħna aktar wiesa. U jixtieq li aħna nħarsu lejn l-oħrajn huma min huma mhux bħala avversarji jew nies kontrina jew li rridu nkunu kontrihom,
imma bħala l-istess membri ta' din il-familja tal-bnedmin. U għalhekk anki dak li aħna kultant nirreferu għalihom bħala barranin, anki dawk li huma ta' razza differenti, jew ta' reliġjon differenti, jew ta' kulur differenti, dawk huma wkoll ġbija ta' Alla. U jrid li aħna bħala nsara inħarsu lejn l-oħrajn bħala ġbija ta' Alla. U minnu imini, u għalhekk parti minn din il-familja ta' Alla. Dan hu l-appell li għamel għalina llum f'jum dinji tal-migranti u r-refuġjati u jixtieq li aħna lkoll ikollna din l-attitudni f'qalbna li tamenna ħafna nixbu lil Ġesu li kellu qalb miftuħ għal kulħadd. Ma fl-Evanġelu Ġesu jgħid ħaġa oħra importanti ħafna. Jgħid illi aħna ma nix inħarsu lejn l-oħrajn biex naraw min huma kontrina, imma għandna nħarsu lejn anfusna u ngħidu x'hemm fina illi jekk ma nikkontrollawx jaħdem fil-fatt kontrina. Għalhekk isemmi bi kliem iebes jekk idek okkażjoni ta' dnub aqlaħħa barra, aqtaħħa barra, jew riġlek, jew għajnek, mhux qed jgħid Ġesu li din għandna nibdew naqtaw lit u naqtaw riġlej u naqtaw u nispiċċaw hekk. Meta jgħid bi kliem iebes Ġesu, bi kliem ċar, li dak li huwa fina illi jista' jkun ta' tfixkil, aħna għandna naħdmu biex nikkontrollawh u ma nħalluhx imexxina. Jgħid pereżempju l-għajn, nafu li l-għajn tista' tara ħafna affarijiet li jagħmlulek ħsara. U għalhekk qed jgħid tħallix li għajnejk jiġru bik u jikkontrollawk. Imma ara kif tagħmel iċ-ċaħda tiegħek innifsek f'dan biex tista' tgħix tassew fil-paċi. U l-istess hemm diversi okkażjonijiet fil-ħajja fejn aħna rridu nixdu lil nfusna mmorru kontra ta' nfusna propju biex inkunu qed nagħmlu l-ġid mhux ħsara. U ħansemmi eżempju li aħna żgur nifhmuh, il-kliem tagħna. Il-kliem li ngħidu u l-kliem li nikdbu. U llum meta nitkellmu fuq il-jum dinji tal-migranti u refuġjati, insemmi anke l-kliem li nikdbu fuq dawn li jfittxu l-ken. Tgħid anke pereżempju fuq l-internet. U tant tara xi kliem. Tibda tistħi flok min kitbu. Kliem degradanti, kliem ta' insult. Battejt meta bniedem jikteb hekk, l-ewwel ma qed iwaqqa lilu nnifsu, qed ibaxxi lilu nnifsu meta jikteb hekk. Għax qed juri li l-qalb tiegħu hija imħassra. U għalhekk Ġesu qed jgħid jekk inti jiġik f'moħħok li tikteb jew li tgħid kliem li jinsulta l ħadd ieħor li jweġġa' hemm għandek tikkontrolla. U tgħid ma niktibx dan illa li xi nirrid nirrispetta lil kulħadd bħala ġbija ta' Alla. Taraw kif il-kliem ta' Ġesu huwa kliem li tant jgħidilna l-ħajja tagħna kif nistgħu ngħixu fil-paċi aħna u nagħmlu l-ġid. U għalhekk prattikament li qed jgħid Ġesu fil-Vanġelu huwa ma nħarsux lejn oħrajn u ngħidu minnu kontrina minn dawk, inħarsu lejn anfusna u ngħidu x'hemm fina li jista' jaħdem kontrina jekk aħna inħalluh imexxina flok nikkontrollawh. Nitolbu l-Mulej illum din il-grazzja u l-għajnuna tiegħu biex aħna dejjem ikollna qalb bħal tiegħu li tilqa' lill-oħrajn u mhux li tifridhom magħna mhux magħna jew magħna kontrina. U nitolbu wkoll biex jagħtina wkoll dik id-dixxiplina fuq nfusna biex ma nħallux dak li inħossu fina jikkontrollana jmexxina, anzi jgħinna biex
aħna nagħmlu dejjem il-ġid u mhux il-ħsara. Issa flimkien nagħmlu l-istqarrija tal-fidi tagħna. Jiena nemmen f'Alla wieħed il-Missier li jista' kollox li ħalaq is-sema u l-art, dak kollu li jidher u dak li ma jidhirx. U f'Mulej wieħed Ġesu Kristu ibn waħdini ta' Alla imnissel minn Missier qabel kull żmien. Alla minn Alla, dawl minn dawl, Alla veru minn Alla veru. Imnissel mhux magħmul natura waħda mal-Missier u bih sar kollox. Niżel mis-smawiet għalina l-bnedmin u għal-fidwa tagħna u ħaġġisem bis-seta tal-Ispirtu Santu minn Marija Verġni u sar bniedem. Salbuh għalina bata taħt Ponzju Pilatu mietu difnuh u fit-tielet jum qam minn bejn l-imwiet skont il-kotba mqazza u tella s-sema u qiegħed fuq il-lemin tal-Missier u għandu jiġi bi glorja biex jagħmel ħaq mill-ħajjin u mill-mejtin u s-satna tiegħu ma jkollix tmiem. U fl-Ispirtu Santu Mulej li jagħti l-ħajja li ġej mill-Missier u mill-Liben li hu meqjum u weġġaħ flimkien mal-Missier u mal-Liben u li tkellem f'hom il-profeti. U fi Knisja waħda qaddisa, kattolika, apostolika nistqarma mudija waħda l-maħfra tad-nubiet u nistenna l-qawma mill-imwiet u l-ħajja ta' żmien li ġej. Amen. Ejju issa nresqu tal-bit tagħna lil Alla fiduċja kbira fl-imħabba tiegħu għalina. Kun Mulej mal-Knisja tiegħek ejna biex tkompli ix-xandar l-aħbar it-tajba lill-bnedmin kollha nitolbu. Fil-jum dinji tal-migranti u r-refuġjati nitolbuk Mulej biex aħna jkollna qalb li tilqa' u nħarsu lejn l-oħrajn dejjem huma minn huma bħala ġbija tiegħek nitolbu. Nitolbuk għal katekisti ta' din il-parroċċa, l-katekisti wkoll Maltin biex inti Mulej tgħinhom fil-ħidma tagħhom li jwasslu l-kelma tiegħek u tgħinhom ukoll biex ilaqqgħu n-nies miegħek. Nitolbu. Nitolbu għall-istudenti u l-għalliema tagħhom li wħud minnhom bdew oħrajn se jibdew issa ftit ġranet oħra. Nitolbu l-Mulej biex ikollhom sena tajba skolastika u biex inti tħarishom dejjem matul din is-sena nitolbu. Nitolbu għal morda kollha fid-djar tagħhom fl-isptarijiet kemm Malta kif ukoll dawk li qegħdin għall-kura barra minn Malta, nitolbu biex isibu l-appoġġ u l-għajnuna li jeħtieġu nitolbu. U nixtieq nitlob għal persuna li llum tal-94 u naf li ssegwi regolarment din il-quddiesa u oħra li l-bieraħ ħalqet 91 daw kollha li llum jiċċelebraw eluq sninhom tolbu l-Mulej biex jiberek lilhom il-familji tagħhom iżommhom dejjem fl-imħabba tiegħu nitolbu. U nitolbu Mulej biex tilqa' fih ħdanek il dawk li ħallew din il-ħajja l-ħajja ta' dejjem u tagħti l-faraġġ lill-familjari tagħhom nitolbu. Mulej Alla tagħna il-qatt talb li qed nagħmulek illum u żommna dejjem f'imħabbtek bi Kristu Sidna.
Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob lil Alla il-Missier li jista' kollox. U Alla ħanina milli din l-offerta tagħna tkun toġbok biex bis-saħħa tagħha tifetħilna l-għajn ta' kull barka bi Kristu Sidna. Il-mulej ma'kom, nerfgħu qlubna l-fuq, niżżu ħajr il-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier qaddis, Alla ta' dejjem mi tista' kollox, tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien irroddulek ħajr bi Kristu Sidna u bit-twelid tiegħu bħala bniedem ġeddet il-bniedem il-qadim, bil-mewt tiegħu ħassar id-dnubiet tagħna u wara li bil-qawmien tiegħu daħħalna fil-ħajja ta' dejjem, bit-tluħ tiegħu fil-lemin tiegħek missier fetħilna l-bibien tas-sema. Għalhekk flimkien ma' l-anġel qaddisin kollha ntennulek l-innu ta' tifħir u ngħidu bla qiegħda qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, is-semawit u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fl-ogħla tas-semawit, birek minn ġej f'isem il-mulej, osanna fl-ogħla tas-semawit. Qaddis tas-sewwint mulej, inti l-għajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbu dal-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu, li meta kien se jingħata biex mir-rajħ ibati ħal-ħobs ratt il-ħajr qasam ta' lid-dixxipli tiegħu u qal ħudu u kulu l-kol minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekk ukoll wara li klaħa l-kalċi reġerat il-ħajr, ta' lid-dixxipli tiegħu qal ħudu u jxorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' l-dejjem, id-demm li jxxeret għalikom u għall-bnedmin kollha l-maħfra ta' dnubiet, għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu il-misteru tal-fidi. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kanċi tas-salvazzjoni u rroddulek ħajr għax ogħġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċekon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem mill-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u taqaf l-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Charles, mal-Isqof Anton, mi għaddej tiegħek minn ma jistħoqli u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-seħħ tiegħek. Ħenna lina l-kol nitolbuk. Għati lina wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġi Mqazza, Omm Alla Marija, ma' San Ġusepp, mal-Apostli, ma' San Bastjan u San Ġorġ u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għameli magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu fi Kristu. Jingħata lilek Alla missi li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejju nitolbu t-talba li għallimna Ġesu li jrid li nitolbu bħal ulied tal-istess missier tagħna, missierna li inti fis-smawiet. Jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk da fl-art. Ħobsna ta' kuljum atina llum, aħfrinna d-dubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina, għaddaħannix fit-tiġrib, iżeħlisna mid-deni.
Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Atina fit-tjieba ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew u nittamaw lena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Muli Ġesu Kristu li qed l-apostli tiegħek inħallilkom is-sliem, nagħtikom is-sliem tiegħi. La tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija s-slim u laqda li jintrit fiha, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Nagħtu l-paċi li xulxin. Ħaruf Talla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħinna lina. Ħaruf Talla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħinna lina. Ħaruf Talla li tneħħi dnubiet tad-dinja tina l-paċi. Danu il-ħaruf Talla danu li jneħħi dnubiet tad-dinja. Ħen dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Flimkien ngħidu it-talba għat-tqarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem.
Nitolbuk mulej li dan il-misseru tas-sema jġeddidna fir-ruħ ġisem biex kif nissieħbu ma' ibnek fil-batijietu aħna nxandru l-mewt tiegħu hekk ukoll niksbu fil-glorja l-wirt miegħu u li jgħixu jissaltan għal dejjem ta' dejjem. Nixtieq ferru ta' din il-qudiesa nirringrazzja lill-Kummissjoni Migranti għaw id-Direttur Don Anton D'Amato għal ħidma kbira li qed issir f'Malta fil-qasam propju li jixtieq il-Papa ta' ħidma fost il-migranti u rifuġjati u nixtieq nirringrazzja wkoll l-Arċipriet ta' din il-parroċċa ta' San Bastjan kif ukoll il-katekisti u speċjalment fil-ħidma ta' katekezi biex tkomplu taqduha b'ġenerożità u b'dedikazzjoni kbira. Nixtieq nfakkar ukoll kif diġà fżajna li b'deċiżjoni tal-PBS kont iskeda ġdida tagħhom il-qudies se jibda jkun hekk mit-tnejn sal-ġimgħa fid-9:30 ta' filgħodu u l-ħadd fid-9:30 ta' filgħodu ma jkunx hemm il-quddiesa flaxija fuq TVM. Ma tiġix ripetuta flaxija. U li din tkun fuq TVM ta' filgħodu ġifieri fid-9:30 fuq TVM mhux fuq TVM2. Dettalji oħra intom tisimgħuhom issa anke fl-avviżi biex tistgħu wieħed jirregolariru nnifsu u isegwi wkoll. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Immorru ngħixu fil-paċi ta' Kristu. Hekk naslu fit-tmiem il-qudiesa tal-lum il-Knisja l-Qadima ta' San Bastjan f'Ħal-Qormi. Infakrukom li minn għada it-tnejn 27 ta' Settembru il-qudiesa se tibda tixxandar fuq TVM fid-9:30 ta' filgħodu. It-talba tar-Rużarju tkompli online fuq tvm.com.mt, knisja.mt u newsbook.com.mt. Il-qudiesa tal-Ħadd ukoll se tibda tixxandar fuq TVM fid-9:30 ta' filgħodu. Flimkien inkomplu nitolbu għas-saħħa tal-poplu tagħna u għall-persuni kollha fil-bżonn. Il-Ħadd it-tajjeb.